Dawk il-persuni li jixtuqu jibdew negozju fl-agrikoltura u għandhom inqas minn 41 sena jistgħu jgawdu minn massimu ta' 70,000 euro f'fondi Ewropej. Dan tħabbar is-sibt filgħodu mis-segretarji parlamentari Ian Borch u Rodrigue Galdes quddiem il-Knisja ta' San Pawl fir-Rabat. Inizjattiva li għaliha hemm allokati 4,300,000 euro li huma parti minn total ta' 69 miljun euro f'fondi Ewropej iddedikati għas-settur rurali f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch spjega kif l-iskop hu biex iktar nies jidħlu jaħdmu f'dan is-settur. Rajna kif minflok aktar nies daħlu fis-settur, in-nies u speċjalment it-tfal tal-bdiewa r-raħħala ħarġu minn dak is-settur u imxew għal xogħlijiet oħrajn. Din l-inizjattiva li qiegħda tittieħed fuq livell Ewropew għaliex il-problema ma teżistix biss Malta, sertajn sabiex dawk li jridu jinvestu jidħlu fid-dinja tal-agrikoltura u allura permezz ta' fondi Ewropej nkunu qegħdin ngħinuhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura Rodrigue Galdes spjega kif minkejja li hemm min qed jinvesti f'makkinarju ġdid u anke xiri ta' art, dan is-settur xorta joffri diversi sfidi. Fost dawn hemm in-natura tax-xogħol innifsu u s-self mill-banek, hekk kif l-agrikoltura hija kkunsidrata li għandha riskju għoli. Huwa settur li fih sagrifiċċju fix-xogħol tiegħu u impenn kontinwu matul il-ġurnata. Għalhekk aħna l-idea tagħna huwa li dan l-istartup qed jgħin lil dawk li bdiewa żgħażagħ li beħsiebhom jidħlu għall-ewwel darba fis-settur ser jieħdu anke l-inkarigu tan-negozju tagħhom fl-agrikoltura u l-ammont attrajenti li qegħdin nagħmlu għal fondi ta' dawn iż-żgħażagħ ser jgħinhom biex jibnu karriera u futur fis-settur agrikolu. Dik tas-sibt kienet tħabbira għal dawn il-fondi, hekk kif l-ewwel applikazzjonijiet se jibdew jintlaqgħu fl-4 ta' April. Kienet Ċikluna li huwa l-kap tal-Programma l-Iżvilupp Rurali ta' Malta spjega kif apparti l-età irridu jkunu sodisfatti 4 kriterji. Dawn huma li ma jkollix il-vet number tar-razzett fuqha, li ma jkollix l-art fuqha jekk hix irreġistrata mal-Jobs Plus bħala bidwi u fil-każ ta' min għandu razzett bil-bejjem jekk il-liċenzja tar-razzett qegħdix fuq jew le. Issa jista' jkollu 3 minn dawk l-4 affarijiet, irid ikollu tal-inqas waħda minnhom li mhijiex magħluqa. Huwa stmat li ma' 60 persuna se jibbenefikaw filwaqt li dawk li l-pjan ta' negozju tagħhom ikun aċċettat se jingħataw 80% tal-fondi mill-ewwel.